Atturi, mużiċisti, attivisti, mafjużi u ferm iżjed. Kif tiddetta l-ħajja ma' kull bidu hemm tmiem u fl-2017 rajna numru ta' mwiet ta' persuni li jisimgħu midoq familjari ma' bosta. Forsi wieħed mill-iktar famużi li mietu din is-sena kien il-kontroversjali Hugh Hefner, magħruf bħala l-fundatur tal-magażin ferm popolari Playboy. Hefner miet fis-27 ta' Settembru fl-età ta' 91 sena. Mewt li xxokkjat li l-bosta kienet dik tal-kantant ta' Linkin Park Chester Bennington li fl-età ta' 41 sena neħħa ħajtu bidejh. Mewta li ċertu mezzi tax-xandir rabtu mal-mewt tal-ħabib tiegħu Chris Cornell, il-kantant tal-grupp Soundgarden u Audioslave, li ta' 52 sena wkoll neħħa ħajtu bidejh lura f'Mejju li għadda. Ix-xena mużikali rat ukoll it-telfa tal-leġġenda tar-rock and roll Chuck Berry, magħruf fost l-oħrajn għad-diska Johnny B. Good, Berry li miet fl-età ta' 90 sena. Miet ukoll il-kantant ta' fama mondjali Tom Petty li f'Ottubru fl-età ta' 66 sena tilef ħajtu wara attakk tal-qalb. Il-kofundatur tal-grupp AC/DC Malcolm Young ukoll ħalla din id-dinja f'Novembru ta' din is-sena. Fl-età ta' 82 sena għadda l-ħajja l-oħra l-astronawta Gene Cernan, l-aħħar raġel li mexa fuq il-qamar ġifieri fl-1972. F'Mejju fl-età ta' 89 sena miet l-attur Sir Roger Moore, magħruf l-aktar għall-interpretazzjoni tiegħu ta' James Bond. Fl-età ta' 91 sena fawwissu miet l-attur komika Jerry Lewis u viċin ħafna tagħna fl-Italja miet Paolo Villaggio, magħruf ferm għall-karattru li kien jinterpreta ta' Fantozzi. Fl-Italja stess, anzi iktar qrib fi Sqallija, f'Novembru miet il-kap tal-mafja Siċiljana Totorina fl-età ta' 87 sena. Il-kompożitur u DJ popolari Roberto Concina li d-diska tiegħu Children iġġib bosta memorji ukoll tilef ħajtu din is-sena f'Mejju li għadda fl-età ta' 47 sena. Lokalment ukoll kellna bosta telfiet bl-imwiet ta' personaġġi li ħallew il-marka tagħhom f'pajjiżna. Fosthom f'Novembru il-professur u ex-membru parlamentari laburista Anthony Zammit li tant ħadem biex isalva l-ħajjiet ta' bosta. Fi frar ta' din is-sena wkoll wara snin jissiret mal-Mart miet l-ex Ministru Joe Grima. Telfiet oħrajn jinkludu dawk tax-xandara u ġurnalista popolari Susan Mulvaney u l-preżentatur Renny Vella. Fl-età ta' 77 sena miet is-sindku taż-Żejtun u l-ewwel chairman ta' One, Joe Attard. Iktar kmieni fis-sena f'April miet l-eks sindku tal-Isla Lewis Hanwood. Ta' 90 sena miet ukoll Joe Curmi magħruf bħala l-Pusè u għaddew għall-ħajja aħjar ukoll l-ikoni tat-teatru Malti Pino Scicluna u Ralph Manjon u anke Dun George Grima, missjonarju fundatur ta' Ġesu fil-Proxmu. Però forsi l-aktar mewt xokkanti għall-inqas pajjiżna kien il-qtil tal-blogger Daphne Caruana Galizia, qtil li jeżżes lil pajjiżna.